L-industrija tal-cruise liners għed kompli t tant li fl ewwel xurta din is sena kienet reġistrata zjeda ta' 6%. Dan meta 450.000 passiġir għazlu l-Malta bħala wahda med destinazzjonijiet waqt il-mawra taħħom. Kien għalek li twaqqaf fil malta Cruise Network Forum li se jwassal għal-aktar koordinament fos l-entitajiet tal-gvern u sinerġiji ma' settur privat. F'konferenza tal-aħbarijiet nataw dettalji dwar kif dan il-forum se jkun qed jiffunzjona kif spjega aħjar il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Steven Xwiereb il moħ wara din l-inizjattiva. Ir-raġuni prinċipali wara l-inizjattiva hija li l-esperjenza ta' turist mur lil in mill-konfini tal-Valletta Cruise Sport. Affarijiet li aħna m'għandniex kontroll fuqhom x'taqna li jiġu inħarsu lejhom b'mod holistiku, pereżempju l-indafa fit l-esperjenza li turistiku llum luma tal-karozzini, ma' tal-taxis. l'indafa, le zone pedonali, i banchini, affari, segnali chiari e eh, lejn il belto. Minna u il-Ministru Edward Zammit li li sosna li tazisti probabilita gbira li tintlaħa iċifra ta' seba mittir f-passiġir fuq cruise liners li jaslu f-Malta. Dan il-forum se jikunet jassisti fil-kollaborazzjoni dwar dak kollu li se jirrigwajd li l-ħtijijiet infrastrutturali madwar il-Valletta Cruise biex biġi kunem aktar kualita fil prodott ta' frut li t-turist. Ma fil-opinjoni ta' na ħin importanti ħafna li kun nistaw nuru veru xanna Malta. U għiħet ikun jistaj mullura b-esperienza iktar holistika u tajma. Bit-twaqqif ta' dan il-forum seton osu kol il-burokrazija, fil-wat li jżidu l-benefiċċji l, l operaturi turistiċi u l-ekonomija maltija b'mod inġenerali.